Bħalissa, fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista, għaddejja Wirja li tikkonsisti f'kollezzjoni ta' dokumenti sinifikattivi pjuttost antiki, fosthom ittri, oġġetti, memorabilja u ritratti, brabta mal-ħajja ta' Enric u Fortunato Mizzi. Dan bħala parti mill-attivitajiet li qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista sabiex ifakkar l-55 anniversarju minn meta pajjiżna sar indipendenti. Din il-wirja qed tkun organizzata mill-Fondazzjoni fġieħ Fortunato u Enric Mizzi, imwaqfa mit-tifel ta' Enric Mizzi stess, Dun Fortunato Mizzi. Dwar dan tkellimna mas-segretarju ta' din il-fondazzjoni, Richard Muscat. Din hija fondazzjoni li tiġbor fiha l-arkivji kollha tal-familja ta' Enric Mizzi u ta' missieru Fortunato Mizzi li waqqaf il-Partit Nazzjonalista 140 sena ilu. U naturalment il-membri tal-istess familja illi kienu wkoll għamlu isem għalihom infushom. Il-kollezzjoni tinkludi dokumenti pjuttost antiki li jwasslu sa' żmien Giorgio Mitrovic, ittri ta' Fortunato Mizzi, ittri mill-Uganda minn Enric Mizzi, kif ukoll ittri ta' membri oħra tal-familja Mizzi. Dak li jżuru din il-wirja se jkollhom l-opportunità li jaraw dan kollu u ħafna aktar. Aħna rridu inxardu, nżommu ħajja il-memorja tagħhom u inxardu dak li il-veduti, il-vizjoni tagħhom nagħmluha magħrufa dejjem iktar mal-pubbliku u naraw illi daw l-arkivji jitgawdew mir-riċerkaturi u minn dawk kollha interessati illi jittawlu u jarawx fihom daw l-arkivji. Ftit tal-ġimgħat ilu id-dar ta' Enric Mizzi fil-Belt Valletta ingħatat protezzjoni mill-iżvilupp billi ġiet skedata mill-awtorità tal-ippjanar. Minn hawn tkompli l-ħidma u l-ħolma ta' Richard Muscat u ta' ħafna nies oħra sabiex din id-dar tinbidel f'mużew tal-istorja politika b'dawn l-oġġetti storiċi li jkun jistgħu jitgawdew mill-poplu Malti kollu kif ukoll mit-turisti li jżuru pajjiżna.